Daħlit li messaċ, daħlit li messaċ il-li nishtiqnaqraħ. I have two massive clients, around 40 million, 40 million investment. They called today cause of the Malta files. They are waiting for the elections to clear Malta's name. Otherwise, they are going to Cyprus or Luxembourg. Messaċ li fuq il-telefon issa u li i norriħ. U jina rajtu dal messaċ ċat dini il-raġuni għalfejn għedin. F-kampanja elektorali. Fit-tlita taġunju serri morru nivvutaw f-elezzjoni ġenerali sena għabel zmina. bi il-li rebaħ erba stini l-ubis b-36,000. Maġoranza ta' disa sidġijiet fil-parlament imma rema kull opportunita il-li jgħamil dak li jusewwa f u minflok flok fil-korruzzjoni. Dinija l-problema. Il-korruzzjoni ta' tlieta minn-nis li ħatfu Kastilja, li ħatfu l-Partit Laburista u li maħħom ħatfu pajizna. L-jien t-nofri tama il-li laffarijiet jisiru differenti f-pajizna. għat partijt partit li fil-passad zbalji jgħamel, għamil laffarijiet tajbin u jina t-għallimt minnomek kif erba s-nini l sirt kapta dan il-partit. Jina rrit nofri t-tama li il-politika n-naddafa darba dejjem illi l-ekonomija tkun hemm malik u mhux għal tlieta minn biss, illi ssir ġustizzja soċjali miegħek jekk inti għandek diffikulta ta' housing, jekk inti ma tlaħħaqx bil-pensjoni, jekk inti għandek zon kwalunkwe ħaġa bħal medicina għax inti forsi pazjent tal-kanċer u kwalità ta' ħajja aħjar mhux fejn jidħol traffiku pereżempju flok naqqasniħ, zidniħ, f'dawn l-aħħar erba' snin bil-konsegwenzi illi nafu li fuq l-ekonomija imma anki fuq is-saħħa tagħna. Bħala gvern għandek l-aktar l min għandu l-aktar bżon. U allura qed ngħidu illi il-pensjoni minima nazzjonali pereżempju inżidwa. Qegħdin ngħidu illi income tax fuq il-pensjoni ma tibqax tħallas għaliex inti diġà matul is-snin tiegħek taħdem Kont ħallast income tax fuq il-paga, allura wara li jinti jgħad d-gawdi l-pensioni tijak, għandek terġa tħallas, jinti maħat ċazzjoni, n-nis ma baqaw xiemnuk. Li kiku ġosef muskat għamel dak li kullħat stenni ħi il-sena li għaddit u keċċa li l-Keych Kembri, u Konrad Mitzi wara li nqabdu b'kumpanija sigrita fil-Panama biex fija ipodġu commissions, biex fija ipodġu commissions għal-miljon euro fis sena allura ġi kompliċi maħħom. Missjoni politika tijaj l naddaf il-sistema politika f'pajizna darba għal-degħe biex mux jimbis man nabbużax, imma biex ħatt Lan anqas gvern warajja ma jkun jista jabuża mil-poter u jkollu jow jippermetti il-korruzzjoni li għannallum. Iman għal-qux għajnejna għal-korruzzjoni, mela meta jinn nitkellem fuq Joseph Muscat li għala għajnejħa korruzzjoni Joseph Muscat mux Malta, dik il-Malta li rritjen. Eja ma tħallarċ li l-Joseph Muscat ma Malta. Li t kritika l-Joseph Muscat mux li tikkritika kritika l-Malta. Jien kritikajt l-Joseph Muscat għax għandi għal-qalbi l-Malta, għax li l-Malta, għax marriċna nara maħmuġa. Jien l-skema tħamġet. Tħamġet minn kiet xkembri li jien qabat li għaflus b'tixħim korruzzjoni fuq il-bejħ tal-passaporti. Min applikanti mir Russia japplikaw għal-passaport ma' brajn tonna, jgħaddu l-ħlasa s-servizzi, jgħaddu f kumpanija fil-British Virgin Islands li waran siru nafu il lija ta' brajn tonna, u minn-din il-kumpanija jaddu zewġ pagamenti ta' 50.000 l-wihed direttament għand Keith Xkembri fil-kont tijaw fil-Pilatus Bank. Kważi, kważi najt dawn il-klim jaqbadni l-bart. Kijċkembri kien u għadu fl tal tal-Prem-ministru. Cambri u għal-Prem-ministru għar l prem ministru Kijċkembri kien mal-Prem-ministru l ħar-elezzjoni u baqa mal-Prem-ministru sa' issa. Għanzi, Ġozef Muskat sal-biraħ stess għal-inna il-li zammu għax għandu bżonnu. U li għandu bżonnu. Joseph Muscat sar kompliċi ma' kit Xkembri. Jina floknati 4 miljoni lill tal kafe Premier, ta kont namel, kont nibni skola ġdida kieku. Jon kont natijom fuq social housing biex nibda nibni l-proġetti ta' social housing il staqsini Reno Buġeja fuqom. Jina flok nati 3 miljoni u nofs l-Gaffarena għal nofs dar il-Bert, tafx kont namel kont nixtri il-medicina għal pazjenti tal-kanċer. Imma le, Josef Muscat, l pazjenti tal-kanċer iħall-jom imorru jitalbu l-presidentant il-Multa Community Chest Fund. Imman jati 3 miljoni li l-gaffarena għal-nofs dar il-belt. Laqqas jitu u da minn Gvern su post Abdu privatizzaw tlets ptarijiet daw li l li ma nafuħx min adam u edin natuħ ma 7 miljon fis sena Ma 7 miljon fis sena Jew kella. l interkonnekter L-interconnector jatina elettriku bl-rħis. Ser jifqu jishtru elettriku min l-interconnector biex jishtruħ blali mill l tibda trottis bil l bil-maqlub. L-istituzzjonijiet li suppost jarrestawom, jinterrogawom, jaraw li l-kriminalita ma s-seħx, xax din kriminalita l-ħasil ta' flus. Ija kriminalita' karl. Minn flok jihdu l-passi, jall u għalqom. Bell-inti ma t-istatmur imkien fdal ma tista tmur imkien biex tagħmel ġustizzja. Imma Alla ħares tipparkja ħażin ta' xi waħlu l-eċitazzjoni. Alla ħares ma tħallas sitt tax ta' għax jitfawk il-ħabs. Alla ħares tagħmel xi ħaġa ħażina jew il-familja tiegħek għaliex fuqek. Ma żgħir Karl japplikaw il-liġi. Imma magħhom stess Karl ma japplikaw xejn. Il-liġi ma dix l-istess għalina l Il-liġi ma dix ta'na l Imbasta. Malta ta'na l Il-Partit Laburista bħalissa issa ġi ħijġekt minn tleta minn nis, Karl. Diki għal-situazzjoni illi għanna f'pajizna. Għallura, mux koalizzjoni ta' konfuzzjoni, imma għanna forza nazjonali, forza ta' nis, forza ta' raġuni, illi jenaqdet fl-imkien biex f'pajizna jieġilowe. Jeħtieġ li f'pajizna il-politika tkun qatt u għatt aktar politika maħmuġa jħeħtieċ il-li l-korruzzjoni nġildua sabiex dak il-li ġara fl ħar erba snin ma jerġa' jiġri qatt u qatt aktar. Jħeħtieċ il-li f-pajizna ikolna mil-ġdijt rispet lejn il pulizija li jina tant nishtiqilom rispet u tant jena ndajjem ir-rispet tajtom imma il-li l-lum ġew ħajġekt u flok għedini servu lilek l-lina għedini servu l-Prem-Ministru. Il-poplu malti ser jirġa Jamel kif għamel f'numru ta' okkazjoniet fl-istorja ta' pajizna għazla għalija, għazla għal-futur ta' pajizna. Poplu malti dejjem għamel għażliet aqlin u ekk jina nemmen il-li ser jirġa fit-tlieta ta' ġunju.